Skont studji li saru mill-Eurostat, 14.8% tal-popolazzjoni f'Malta għandha 65 sena jew aktar. Sa 20 sena oħra, il-persentaġġ mistenni jitla għal 24.2%. Hawn 95,000 persuna li għandha l-kart anzjan. F'Malta hawn 19 daycare center, 38 dar tal-anzjani, 5,800 sodda, imma hemm bżonn ta' 150 sodda oħra kull sena. L-istennija tal-omor hija ta' 77 sena għall-irġiel u 82 sena għan-nisa. 2.3% tal-anzjani bejn is-60 u l-74 sena jgħixu ġo istituzzjoni. Kważi nofs in-nies li għandhom il-fuq minn 60 sena irtiraw mid-dinja tax-xogħol. 86% ma jpejpux u l-maġġoranza jmorru jimxu 3 darbiet jew aktar matul il-ġimgħa. 83% jiklu frott mill-inqas darba kuljum. 46% tal-anzjani ibatu bi pressjoni għolja fil-waqt il-kawża tal-mewt l-aktar komuni hija l-marda tal-qalb.